Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia reġa' naqas milli jiddikjara kif se jkun kooptit fil-Parlament minkejja li ħmistax tax jifhem li mill-għada li jinħatar kap kien se jikkonkludi l-pjan li suppost kellu biex jitla' fil-Parlament. Minn l-għada illi jkun hemm ir-riżultat nkunu qed nibdew biex nikkonkludu dak li diġà kien works in progress fl-aħħar ġimgħat. Madankollu mhux biss Delia ma konkludix dak li stqar li kien works in progress, iżda id-deputati kollha li ġew koopted fil-Parlament ċaħdu li se jkunu qed iċedu s-siġġu tagħhom lil Delia. Intant f'attività politika fuq il-Fosos tal-Furjana, il-Kap Nazzjonalista kompla jiddikjara li mhu se jinnomina lil ħadd fuq il-Kumitat tal-Iskart minflok għażel li jkun negattiv u qal li din hija problema tal-Gvern. Iċedi għal xi stedina illi tipprova tonsob lill-Partit Nazzjonalista. F'dadija negattiva biex ikompli fuq l-istil politiku tal-Kap tal-Oppozizzjoni Simon Busuttil, Adrian Delia infexxi attakka għal darb'oħra lill-Partit Laburista. Il-kritika din id-darba kienet għaliex il-Partit Laburista permezz tal-programm Lead qed iħarreġ aktar nisa fid-dinja politika. Il-Partit Laburista ħajjiġi biha issa din. Ħajprova juri li għandu iktar nisa. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista sansitra wasal biex ikkritika lil Prim Ministru Joseph Muscat għaliex mhux se jkun Malta l-festa tal-Indipendenza. Dan meta l-Prim Ministru jinsab imsiefer l-Istati Uniti sabiex flimkien mal-mexxija tad-dinja jindirizza f'isem Malta l-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Meta il-Prim Ministru jarġa' jażel illi jsifer imur barra minn Malta fil-festa tal-Indipendenza.